Permezz ta' stqarrija mibgħuta lill-midja l-Partit Nazzjonalista kkonferma li llum għaddiet ta' Carola Aquilina u Lorenz Gonzi. Dan hekk kif ħabbru li għalaq il-perjodu tan-nominazzjonijiet għal kariga ta' Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista fejn il-Kummissjoni Elettorali rċevit nomina waħda biss, dik tal-assistent personali ta' Gonzi PN, Charles Bonello. Li ma semmewx iżda dak li jenna nirrapportaw dwaru One News li fl-aħħar ġimgħat kien hemm manuvri kbar sabiex it-tellieqa ikollha żiemel wieħed biss, jiġifieri l-missier id-deputata Bernice Bonello. Fil-fatt fl-aħħar jumejn tnejn mit-tliet kandidati li tefgħu isimhom għat-tieni l-ogħla kariga fil-Partit Nazzjonalista biex jieħdu post Michael Piccinino irtiraw mit-tellieqa. Dawn huma Stefan Caruana u Liam Berras. Dwar l-elezzjoni għal Segretarju Ġenerali l-ġimgħa l-oħra saret laqgħa tal-Eżekuttiv Nazzjonalista fejn kompla jinqala l-ġlied tant li ma ħareġ xejn konklusiv u nies fid-Dar Ċentrali kienu skomdi jwieġbu ma liema żiemel kienu se jżommu jekk hux mal-favorit Charles Bonello kif dejjem ried Carola Aquilina u Lorenz Gonzi jew Stefan Caruana li warah kien hemm id-deputat Mark Antony Sammut li kien żgur li Bernard Grech ma kellux għażla għar li jobdi. Kemm dam Segretarju Ġenerali Michael Piccinino bħal Bernard Grech ma ressaq l-ebda kontijiet finanzjarji awditjati lill-Kummissjoni Elettorali bi ksur sfaċċat tal-liġi tal-finanzjament tal-partiti. Skont l-Istatut tal-Partit Nazzjonalista l-Kumitat Eżekuttiv issa se jipproċedi biex jivvota fuq il-fiduċja fil-kandidat innominat waqt il-laqgħa tal-Kumitat Eżekuttiv li se ssir nhar il-Ħamis 13 ta' Marzu ta' din is-sena.